Robin Williams kien attur maħbub minn ħafna li fil-11 il-jum ta' dan ix-xahar miet b'suwiċidju. Attur li ħafna kienu jħarsu lejh b'ċertu rispett. Il-psikjatra Dr. Mark Schwireb stqarmana li l-Crisis Resolution Malta ra żieda sostanzjali fl-ammont ta' persuni li rrikorrew għall-għajnuna wara li sar magħruf il-każ ta' Williams. Fil-fatt jista' jkollu effett kbir aħna bħala Crisis Resolution Malta li hija 24/7 crisis team magħmula minn ħafna professjonisti rajna increase, rajna żieda fil-fatt minn mindu miet l-attur Robbie Williams ta' każijiet li jridu jitolbu għall-għajnuna. Qabel iltaqa' magħna kmieni wara nofsinhar, Dr. Schwireb kien diġà offra għajnuna lil 3 persuni li kienu qed iħossuhom li għandhom bżonn l-għajnuna. Nies li raw f'Robin Williams xi ħaġa totta għalihom. Nies li identifikaw kważi qegħdin prattikament bil-sinna barra kif jgħidu l-Malti, tant qegħdin naraw dawn każijiet li jassoċjaw irwieħhom u din hemm il-fenomenu psikoloġiku ta' dak li nura copycat suicide. Fil-jiem li għaddew il-Crisis Intervention Team flimkien mal-Pulizija salvaw bniedem li għamel suwiċidju wara li din il-persuna ħallit messaġġ partikolari fuq l-internet. Grazzi għall-Pulizija, l-Cyber Unit u Google ukoll irnexxielna dil-ġimgħa fil-fatt minn mindu telaqna Robin Williams ngħinu l-persuna u nsalvaw mis-suwiċidju, ġifieri biex inkunu pożittivi. Il-Crisis Resolution Team jara bejn 12 u 24 każ fis-sena, każijiet ta' self-harm, attentati ta' suwiċidju jew ta' qraba ta' persuni li jkunu kontemplaw jew wettqu suwiċidju. Fuq medda ta' 5 snin kienu rrapportati 30 każ ta' irġiel Maltin li wettqu suwiċidju u 24 nisa. Id-depressjoni hija waħda mir-raġunijiet ewlenin għalfejn nies jaslu għal suwiċidju. Fil-fatt hemm min jgħid li sa 2020 ftit snin oħra ħatkun l-iktar marda komuni li tikkawża diżabilità iktar mill-kanċer u mill-mard tal-qalb flimkien. Il-Crisis Resolution Malta huwa disponibbli permezz ta' Facebook, email u linji ta' telefon 24 siegħa kuljum tas-sena. Messaġġ li kull min qed iħossu mdejja għandu jkun jaf. Teżisti l-għajnuna. Hemm l-għajnuna il-ħajja hija sabiħa. Imma Robin Williams sfortunatament dak il-moment għax il-psikoloġija tiegħu kienet biex ngħidu hekk żbaljata, ma kienx qed jara t-tama sbuħija tal-ħajja. Il-ħajja iva hija sabiħa, it is worth living.